Ir-residenti Awċin jistgħu jibdew jagħmlu użu minn 56 e-bike li nxtraw mill-Aġenzija Leza u mill-Kunsill Reġjonali għal Għawdex. Dawn l-e-bikes inkisbu b'investiment ta' 82,000 euro li 65,000 euro minnhom tħallsu mill-Aġenzija Leza. L-inawgurazzjoni ta' dawn l-e-bikes saret f'Marsalforn u għalija kien preżenti l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, il-President ta' Reġjun ta' Għawdex Samuel Azzopardi u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Leza Svetlik Flores. Il-Ministru Byron Camilleri qal li permezz ta' dawn il-proġetti qed naraw aktar ħidma tanġibbli mill-Aġenzija Leza fil-lokalitajiet ta' Għawdex. Spjega li dan imur jitfit mal-istrateġija tal-istess aġenzija li tinvesti l-flus miġbura miċ-ċitazzjonijiet fi proġetti li jaqdu lir-residenti u rimarka li r-Reġjun ta' Għawdex huwa eżempju ċar tal-ħidma koordinata li qed issir bejn ir-Reġuni, il-Kunsilli u l-Aġenzija Leza. Minnaħa tiegħu il-Ministru Clint Camilleri stqar li l-Gvern għandu viżjoni għal pajjiż barri aktar nadifa u għalhekk permezz ta' dawn l-e-bikes qed joffri trasport alternattiv lir-residenti Awċin mingħajr emissjonijiet, trasport li jkun ideali għal vjaġġi ta' distanza qasira. Iż-żewġ ministri għamlu referenza għal kameras ta' sigurtà li ġew installati tul ix-xatt ta' Marsalforn u spjegaw li dawn il-kameras se jkunu qed jgħinu lill-Pulizija sabiex tissaħħaħ is-sigurtà f'din il-lokalità.